kienu għal-ħabta tal-erba ta' filgħodu tal-ħamis meta tliet taħwa minn San Ġwan allegatament ġew aggrediti minn spettur tal-Pulizija li dak il-ħin ma kien xogħol. One News jista' jiżvela kif l-ispettur stazzjonat is-CID allegatament kien taħt l-effett tal-alkoħol. U waqaf li tliet taħwa li għandhom 18, 21 u 28 sena wara li ra li l-wieħed minnhom jobżoq mal-art. Il-każ seħħ fi triq Santu Wisnin. Wara li beda jgħid li huwa pulizija, allegatament beda jaggredixxi bil-ponu bis-sieq li tnejn miż-żgħażagħ. One News huwa informati li dak il-ħin li żar fost it-tliet taħwa beda jiġbed il-ġlieda bil-mowbajl. F'dan il-moment l-ispettur dar u allegatament beda jaggredixxi l-iżgħar sakemm ħaddu l-mowbajl. Ftit ħin wara fuq il-post waslu l-Pulizija mill-Lasa ta' San Ġiljan fejn sabu tnejn miż-żgħażagħ feruti bid-demm waqt li l-ieħor irrapporta li l-ispettur seraqlu l-mowbajl. Kien hawn li s-surġent tad-distrett ordna lill-ispettur biex jagħtih il-mowbajl iżda irrifjuta li jikkoopera. Meta ġie mwissi li se jarrestaħ, allegatament l-ispettur aggredixxa wkoll is-surġent u kellhom jissejħu fuq il-post il-Pulizija tal-mowbajl sabiex jarrestaw lill-ispettur. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet it-tliet żgħażagħ aħwa l-isptar fejn irriżulta li tnejn minnhom sofrew ġrieħi gravi, wieħed minnhom b'emorraġija f'rasu u ieħor b'xi snin imkisrin. Nifhmu li l-ispettur issejjaħ fid-depo tal-Pulizija matul il-ġurnata tal-ħamis fejn dan il-każ qed jiġi investigat mill-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo. L-ispettur mistenni jitressa l-qorti akkużati li kkaġuna feriti seri fuq il-persuni involuti. Bħala provi jistgħu jitressqu l-filmati miġbuda mill-mowbajl kif ukoll tal-kameras tas-sigurtà li hemm mal-istabbilimenti tal-akwati.